fih il-jum tal-ħadd ma' 30 grupp tal-Iscouts naqdu flimkien biex jitellgħu numru ta' attivitajiet fil-Park Nazzjonali ta' Qali u taw ċans li l-pubbliku jipparteċipa f'dawn l-istess attivitajiet mingħajr ħlas. Din kienet it-tieni edizzjoni li saret fuq livell nazzjonali f'attività li ssir darba kull 4 snin u tellat blajnuna ta' skema fih dan il-Kunsill tal-Volontarjat. Fost l-attivitajiet nista' nsemmi upsailing, ziplining, obstacle courses, pioneering, first aid, il-lista hija infinita, ġifieri hawn ammont ta' attivitajiet imtellajn minn 30 grupp differenti. Il-Gruppi Tal-Iscouts ħadu ħsieb l-organizzazzjoni ta' diversi attivitajiet bl-iskop ewlieni tagħhom kien li jaħdmu bħala tim. Jiena ġejja mill-Gruppi Scouts Group, First Gruppi Scouts Group, bnejna il-Human Table Soccer, hija esperjenza vera sabiħa għax tista' titnaqat ma' Scouts Groups oħra, titaqa' ma' nies ġodda, ta' ħbieb ġodda, tkun sabiħa wkoll bħala l-Scout Group tagħna tipo nippreżentaw dak li nafu nagħmlu aħna. Illum esperjenza unika u sabiħa u sabiħ li tara l-Scout Groups kollha fl-istess post. Bħalma sa Scout Group aħna organizzajna diversi attivitajiet, għandna l-archery, il-pioneer, l-abseiling u l-catapult. Għal-uħud din l-avventura kienet ukoll l-ewwel esperjenza. Ħassejtni farka nervuż biex ngħid, imma wkoll ħissejtni konfident għax din kienet one-time experience. Il-Chief Scout Ruben Franco irringrazzja lill-volontira kollha li jagħtu ħinhom għal ġita ċkejknin u appella għal aktar għajnuna. Waħda mill-problemi kbar li għandna bħalissa hija fil-leaders. Il-leaders ġifieri dawn li jmexxu l-groups qed ikollna ħafna problemi għax illum il-ħajja tal-lum hija saret maġla ħafna li jgħidulek m'għandix ħin, dan dejjem huwa volontarjat, mhuwiex xi ġob li rridu ħallsu l-membri għalih. U insibuha diffiċli ħafna li nżommu leaders fl-organizzazzjoni tagħna. It-tfal ukoll qalu tagħhom biex mill-esperjenza iħeġġu n-nies jingħaqdu fl-Iscouts. Jiena nissuġġerilkom li vera tidħlu fil-Grupp tal-Iscouts għax il-Grupp tal-Iscouts hija komunità fl-istess ħin hija familja, vera tieħdu gost. Jiena ili ħafna fl-Iscouts u ma nbidlu ma xejn l-Iscouts. It's a very unique experience. I would really suggest it. Jien il-di għawal 5 snin and it's been like the best 5 years of my life. Huwa esperjenza li mħassib imkien iktar tista' tagħmel ħafna ħbieb u ssir familja ma' dawk li jkunu madwarek tarhom ħafna u ssir vera close magħhom dawk in-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.